wara li għamilta, x'tant kemm tkun qed temmen li m'intix kapaċi tagħmilha, li meta mbagħad tagħmilha dik il-ħaġa tħoss qisu toqol kbir minn fuqek, hekk qisek kellek xaġa fek tfajta mal-art. U kont ferħana, u rrit nibqem waħdi, kien hemm il-bib tiegħi il-familja telqu, bqajt hemm waħdi tant kemm bdejt inħossni konfidenti mbagħad. U mort fil-karozza u għedt dik kienet xi ħaġa li vera bint li ma nistax nagħmilha u għamilta. Ħanitkellem fuqha ta' hekk ħassejt xi ħaġa qed tgħidli tkellem fuqha. U qabel ma soqt li id-dar, batt il-mobile u bat nitkellem kif qed ngħid lilek li sibt li mhux ħanamilhom għamilta. U l-ammont ta' messaġġi jaqbadni l-bart għax dik kienet l-ewwel darba li irrealizzajt kemm iva social media għandha n-negattiv tagħha, imma kemm jista' jkollha pożittività wkoll u kemm tista' tħalli impatt pożittiv fuq min qed jarak.